Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Ġieli rajt lil xi ħadd jibki dmuħ tal-kukkudrilli? Din l-idjoma nużawha għal xi ħadd li ta' parsi jkun dispjaċut u sobien għal xi ħaġa, meta fil-verità ma jkun iddispjaċih xejn għalli jkun ġara, anzi aktarx ikun kuntent bid-deni ta' ħaddieħor, imma ngħid jien xi ħtija għandu l-kukkudrill. Għala nżeffnuh fin-nofs. Din l-espressjoni insibuha f'ħafna lingwi u ġejja mit-twemmin antik li l-kukkudrill ixerret id-dmuħ biex jiġbed il-priża lejh jew għax jisobbih tal-vittmi li jkun qatel u kiel. Huwa minnu li għajnejn il-kukkudrill li demmaw, imma x-xjenza tallimna li dan jiġri mhux għax ikun qed jibki u jolfoq għax tiġi ħniena miċ-ċerva jew miż-żebra li jkun kiel. Xejn minn dan. Meta l-kukkudrill idum barra mill-ilma, għajnejh jinxfu u jibdew idemmaw biex jitnatfu. Dik l-istorja. Li kieku l-kukkudrill kellu jsir jaf x'ngħidu dwaru, naħseb kien itih il-biki jew jaqbad jibki ta' veru, imma bid-daħq. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom, ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.